Għal 17 il-sena konsekuttiva nhar il-Ħadd li ġej ser jiġi organizzat il-Festival ta' Ċitru f'Ħallija. L-attività li se tiġi organizzata fis-Sala Kappella tal-Mirakli u Ġnien tal-Mirakli hija mtella mill-Kunsill Lokali ta' Ħallija. Fost oħrajn ser ikun hemm beħ ta' frott, ikel lokali kif ukoll internazzjonali fosthom faqih, avokatos u papayjas. Tkellimna mas-sindku tal-lokal Magda Magrinaudi li spjegatilna aktar dwar din l-attività. Fil-misna jkunaw esibizzjoni u anke jkunaw il-snajja, ġifir se jkunaw wieħed jinseċ. Fil-ħol ta' fejn Knisja tal-Mirakli hemm sala kbira u hemmhekk se ssir l-attività ċentrali, ġifieri jinbiħ l-arinċ, lumi, jkun hemm esibizzjoni ta' frott li anki pajjiżi oħra Malta ma jkun hemmx, u jkun hemm isnajja u artiġanat. Apparti li kell ser ikun hemm divertiment kemm għat-tfal kif ukoll għall-kbar b'logħob varjetà ta' mużika allegruża se jipparteċipa wkoll il-kor ta' Ħallija. L-attività se tibda fl-10 ta' filgħodu u tibqa' għaddejja sas-6 ta' filgħaxija.